Il-qasam turistiku baqa jikseb aktar riżultati pożittivi. L-istatistika tal-NSO kienet diġà konfermat it-tisħiħ fil-wasliet u s-sanke tal-lukandi u restoranti ikkonfermaw ir-riżultati pożittivi fl-istudju tagħhom. Għalkemm hemm iħassibhom il-fatt li żdiedet bil-bost tal-akkomodazzjoni privata f'postijiet li mhumiex tradizzjonali bħal lukandi rreġistrati. Fil-fatt din iż-żieda laħqet l-14% meta dik fil-lukandi kienet ta' 1.9%. Tkabbir li kif spjega l-President tal-Malta Hotels and Restaurants Association jikber fil-valur tiegħu meta mqabbel ma' records preċedenti. Żieda oħra fit-tielet quarter ta' dis-sena u din fuq is-sena l-oħra. Issa wieħed jinterpreta dina illi fl-aħħar 5 snin, fl-aħħar 6 snin fil-fatt, dejjem kellna żidiet. Huwa ovvja illi jekk inti tibda bżieda ta' 10%, iktar ma żid inqas se jkun il-percentaġġ illi żid. Allura in absolute terms in-numri waqgħu tilajn bħalma kienu s-sena l-oħra, però percentaġġ naqas daqsxejn. Tajjeb ħafna. Il-pajjiż huwa mimli bit-turisti kif jara kulħadd u mhijiex ta' inkwiet illi persentaġġ inqasna għax in-numru żidnieh. Il-lukandi ta' Erbastil kienu l-aktar li marru tajjeb meta esperjenzaw tkabbir ta' 11% meta mqabbel mas-sena l-oħra, filwaqt li dawk ta' 5,000 esperjenzaw tnaqqis. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis laqab sodisfazzjon dawn ir-riżultati. Fil-waqt li tenna l-viżjoni tal-Gvern li fl-2017 irrid li jara aktar minn 2 miljun turist f'pajjiżna. Il-Ministru tkellem dwar kif il-ħidma tal-Gvern u l-inizjattivi mħabbra f'wosthom ir-ross fil-kontijiet tal-enerġija waslu għal iktar kompetittività u profitabilità fis-settur turistiku. Matul dan is-seminar spikkat ukoll id-diskussjoni dwar il-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta biex tkun żgurata sostenibilità u kompetittività. Da fi żmien il-kumpanija qiegħda fi proċess delikat biex tkompli għaddejja bl-operat tagħha.